Il-ġimma wara nofsinhar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi 3 kwarti wara l-ħin avżat indirizza l-ftit minuti lill-ġurnalisti waqt laqgħa tal-Kabinett f'Għawdex. Fost oħrajn tkellem dwar kif il-Gvern irid jiżviluppa Child Care Center f'Għawdex. Madankollu wedid dwar dan iċ-Child Care Center ilhom isiru sa minn ftit ġimgħat wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Fil-fatt, f'Mejju tal-2008 il-Ministru Giovanna De Bono kienet qalet li l-Gvern kien qiegħed iħejji pjan għal post ċentrali biex jintuża bħala Child Care Center f'Għawdex. Fl-aħħar snin iżda l-Gvern minflok fetaħ dan iċ-Child Care Center resaq biss applikazzjoni għal permessi quddiem il-MEPA. Fil-fatt, f'nofs is-sena l-oħra 3 snin sħaħ wara l-weda tagħha, Giovanna De Bono qalet biss li l-applikazzjoni quddiem il-MEPA għal dan iċ-Child Care Center kienet waslet fl-aħħar stadji. Ftit ta' żmien il-bot mit-tmiem din il-leġislatura kien imiss lill-Prim Ministru li jerġa' jwiegħed dan iċ-Child Care Center. Il-ġimgħa wara nofsinhar Lorenz Gonzi tkellem ukoll dwar it-tneddija tat-tieni fażi ta' Eko Għawdex. Madankollu tarif uffiċjali dwar l-ispiża minn fuqha fuq dik li kienet l-ewwel fażi ta' Eko Għawdex iqajjem mistoqsijiet dwar kemm il-Gvern innifsu huwa konvint minn din l-inizjattiva. Mill-elezzjoni ġenerali sal-lum fuq medda ta' 3 snin il-Gvern nefaq inqas minn terz tal-budget li huwa stess kien alloka għal Eko Għawdex. Minn ftit iktar minn 5 miljun euro intnefqu biss 1.5 miljun euro u dan meta l-Gvern kien wieħed li sa dis-sena se jkun nefaq 25 miljun euro fuq Eko Għawdex.